Twaffqet kummissjoni indipendenti magħmula minn esperti tekniċi sabiex tinvestiga żewġ inċidenti separati li seħħew fil-jumejn illi għaddew meta żewġ bendi buses ħadu n-nar. Il-ħadd bil-lejl 12 il-passiġġier u x-xufier ħelsuha ħafif wara illi il-bendi bus li kienu rekbin fuqha ħadet in-nar. Dan l-inċident seħħ inqas minn 24 siegħa wara inċident simili f'Ħal Qormi. Il-Ministru għat-Trasport u Infrastruttura Joe Mizzi meta kien ikkuntattjat minn One News qal illi it-tnejn filgħodu kellu laqgħa mal-Arriva u esiġa li l-kumpanija tieħu azzjoni immedjata indipendentament mill-investigazzjoni tal-Kummissjoni Indipendenti illi waqaf. Fil-fatta jatlaq b'urġenza mal-kumpanija Arriva fej orejthom itħassib serju dwar l-inċidenti saħħu u eżiġejt illi għandha t-azzjoni minnaħa tal-kumpanija immedjatament. Sadattant jiena wkoll informajthom illi tart kummissjoni ta' esperti tekniċi biex tinvestiga ġara f'kull każ biex ma partikolari jekk l-inċident mhux relatati ma' xulxejn. L-inċident tal-ħadd seħħ għal-ħabta ta' l-10:30 ta' filgħaxija fit-triq il-kbira il-Melliħa. Il-karozza tal-linja kienet qiegħda tinstaq lejn l-Adira u malli daħlet fil-qalba tar-raħal spiċċat f'Vampanar. Il-Ministru Mizzi qal lil One News li huwa lest jieħu azzjonijiet ibsin kontra l-Arriva wara dawn iż-żewġ każijiet. Għamilta ċara mal-Arriva li jiena lest li nieħu kolazzjoni jibsa kemm jibsa u li tkun effettiva skont iċ-ċirkostanzi. Għamiltilhom ċara neġantenni li lest nieħu deċiżjoni jibsa kemm tkun jibsa, però irid nistenna ir-riżultati tar-rapporti. Intant il-kumpanija Arriva qalet li fil-waqt li viżwalment is-sitwazzjoni kienet waħda impressjonanti, is-saħħa u s-sigurtà tal-passiġġieri u l-impjegati qatt ma kienu f'periklu. Skont l-Arriva, iż-żewġ vetturi li kienu involuti kienu għaddew mit-testijiet tal-VRT, bl-aktar wieħed reċenti ikun f'Ġunju li għadda. Iżda qalet li għaddejja b'kontrolli straordinarji fuq il-flotta bħala prekawzjoni żejda. Arriva qalet li qed tieħu dawn l-inċidenti b'serjetà kbira u qiegħda tikkolabra totalment mal-pulizija fejn skont il-kumpanija l-investigaturi mhumiex jeskludu illi n-nar seta' tqabbad apposta. Intant wara dawn iż-żewġ inċidenti it-taqsima Port u Trasport tal-General Workers Union talbet laqgħa urġenti mal-management tal-Arriva. Il-General Workers Union kitbet ukoll il-Transport Malta u lill-Awtorità tas-Saħħa u s-Sigurtà sabiex jinvestigaw b'mod urġenti dawn iż-żewġ inċidenti u l-kundizzjoni tal-bendi buses. Il-problemi tal-bendi buses f'pajjiżna ilhom sa mill-ewwel ġurnata li ġew introdotti f'pajjiżna mill-Gvern Nazzjonalista. F'Ottubru li għadda sindku ta' Londra Boris Johnson ftaħar illi waddab dawn il-bendi buses fit-toroq ta' Malta. Combat diplodocus of a bendy bus, jackknifed over our yellow box junctions like a beached whale as it was, which was made. Where was the bendy bus made? Now clogging up the streets of Malta, I'm delighted to say. Dakinhar Austin Gatt iddefenda l-għażla tal-Gvern favur il-bendi buses u ddikjara illi bihom illum hawn inqas konġestjoni fit-toroq ta' pajjiżna.